Il-mexxejja Ewropej bdew jiltaqgħu f'Kunsill Ewropew meqjus bħala kruċjali biex jiġi finalizzat ftehim mat-Turkija. Dan sabiex l-Ewropa tindirizza b'mod effettiv il-kriżi tal-immigrazzjoni. Fil-bidu tal-laqat fi Brussell il-President tal-Kunsill Ewropew Donald Tusk sostna li huwa jinsab iżjed kawt milli ottimist dwar in-negozjati mat-Turkija. Skont il-ftehim propost l-immigranti li telqu mit-Turkija lejn il-Greċja għandhom jirritornaw fit-Turkija. Iżda il-pjan propost jisħaq ukoll li għal kull Sirjan li jirritorna fit-Turkija mill-Greċja, Sirjan ieħor li bħalissa jinsab fil-kampijiet tar-refuġjati fit-Turkija jiġi rilokat f'pajjiż tal-Unjoni Ewropea. Osservaturi politiċi diġà sostnew li l-pjan propost mhux lakemm jaqbad jiġi implementat u l-ftehim mat-Turkija jrid jiġi maqbul bejn it-28 stat membru. It-Turkija hija l-aktar pajjiż li qed tilqa' immigranti b'ħafna minnhom Sirjani li ta' kuljum qed jaħarbu mill-kunflitt imdemmi li ħonoq lil pajjiżhom għal dawn l-aħħar 5 snin. Permezz tal-Prim Ministru Tork Ahmed Davutoglu, it-Turkija titlob id-doppju tal-għajnuna finanzjarja imwiegħda mill-Unjoni Ewropea sabiex tindirizza l-bżonn ta' assistenza umanitarja tal-migranti li qed jidħlu fil-pajjiż. Sa mill-bidu ta' din is-sena huwa stmat li daħlu iżjed minn 130,000 immigrant mit-Turkija lejn pajjiżi Ewropej.